il-parti tagħna issa tmur fuq it-tiġiġa tal-baħar, bl-Ingliż Common Coot. L-aqwa post fil-Gżejjer Maltin fejn tista' tara huwa riserva naturali tas-Simar ġewwa x-Xemxija. Għalkemm mhux b'mod regolari ġieli saħansitra rnexxielha tbejjed f'din ir-riserva li għalkemm ċkejkna toffri rifuġju uniku għal diversi speċi ġewwa pajjiżna. Il-lewn sewdini jiddomina l-bixra ġenerali ta' din it-tajra, iżda il-munqara bjad silġ u l-għajnejn ħomor jispikkaw mhux ftit jekk wieħed ikollu ċans jara sew. Kemm ħelwa. Tugos, ninnotak tali meta nkun qed naqruhom hekk tibda toxa tismagħhom. Imma vera. Għax tiġi ispirat anke in-natura speċjalment tispirana biex noħolqu affarijiet iktar kreattivi. Jiena impressjonajt ruħi nara dawk ir-ritratti wkoll li rajna llum. Mela hawnhekk lestejtuhom kollha l-fjuri tal-karti u x'hekk. Għadnihom lesti bin-nofs kollox. Kull ma miltu jiġifieri qattra kollha taħt kull saf u vera. U mbagħad fl-aħħar għamiltuhom perli differenti, min għamiltulu 3, min għamiltulu 1, tista' tkun kreattiv kemm trid. Minnhom pereżempju din ara isa. Dik fossa. Fossa. Ha, jaqgħu ħattu li miċ-ċintori? Ma kellix ċans niġri warajk biex noħodhomlok. U t-tini xidejat, please. Dik żgur għad nilqas nafx għamilt bidejja u x'naħseb. Issa ħanamlu xi ħaġa differenti, Nikol, qed narak tuża żigarelli. Iva, hawnhekk jiena qed noħloq il-rose. Fil-fatt għandna ftit minnhom fuq il-mejda l-ħadra. Issa d-direttur tagħna jkun jista' jurihomkom ukoll. Dawk il-lesti. Mela ħanamlu ftit bħal dawk li għandna fuq il-mejda żgħira minn hawn ftit ieħor tarawhom. Hawnhekk qed nuża kuluri differenti milli għandi lest. Ġifieri kull any color li għandek fuq ir-ribbon tista' tuża. Mela minn fejn bdejna? Minn biċċiet ta' żigarella. Li jiena eżatt. Bażikament għandek il-ribbon, għandek card. U inti any card, eżatt. Tista' tuża tal-bank. Eżatt. Eżatt. U mbagħad li ħadd tkun qed tagħmel għal kull fjura nużaw metru. Ok, metru żigarella għal kull fjura. Eżatt, f'dan il-każ jiena hawnhekk tajt 3 kuluri differenti, allura ħloqt il-metru minn dawn il-3 kuluri. Ma jekk ħankunu qed nużaw kulur wieħed, jekk ħanqabdu l-abjad pereżempju, se tikkalkula li għandek metru minnu li ħatamel ħatibda ddawwar mal-karta mal-forma li jkollok. Mal-forma li jkollok x'in tasal għall-ammont li jkollok bżonn, se taqta' minn kull naħa u ħajkollok kull biċċa. Hekk. U kemm irid naqta' biċċiet għal kull fjura? ħataqta' l-metru kollu. Il-metru kollu, kemm joqgħod li f'metru. 12 biċċa bejn wieħed u ieħor. Sissa faċli ħafna. Eżatt. Mbagħad li ħanamlu jekk trid tista' taqbad il-biċċa li tkun qtajt u taħraq ftit it-tarf biex ma jittiżarrax il-ribbon. Taħraq kif? Mingħajr ma tqabbad fjamma. Eżatt, u mingħajr ma tqabbad id-dar jew fejn tkun qed. Kif tagħmilha din il-biċċa? Jiġifieri jkollok jew lighter jew xi ħaġa. U taddija ta' light? Taddija literalment. Biex jew xema. Eżatt. Twaqqaf milli jiżżarra. Xina għamlajna biex waħda. Mbagħad li ħatkun qed tagħmel se tkun qed taqqad dawn il-biċċiet li jiena qed naqgħad hawnhekk li hija l-petala ta' kull biċċa tar-rose. U kif taqgħadha ħataqbad narawha ftit. Eżatt. Ħataqbad il-ribbon, ħatagħmel ftit kollha fit-tarf u ħatwaħħal. Ġifieri ħataqbad tarf inti. Eżatt, ħanaqbad it-tarf. Tagħmlu ftit kollha u ħanqablu mat-tarf liħor. U ħanagħmel kif ġiet hekk ħalli jaraw fejn qabbadna. Jiġifieri hekk. Sewwa, mhux eżatta, ma miltix eżatta, ħallejtilha biċċa. Ftit żgħira. L-istess ħadd tiġi naħa l-oħra. Ovvjament idealment ikollok ftit fej tagħmel il-glue gun ħalli ma tagħmilx. Ħalli ma twaqqax fuq il-mejda kif qed nagħmlu aħna. Imma aħna ma jimpurtax għax Karlo malajr ineħħih dak, u ġvera kif neħħi Karlo mbagħad. Żambat ngħid. U mbagħad li ħatagħmel bażikament. Tixxarbu dak, tixxarbu. Biex jinħal. Bażikament se terġa' tagħmel il-kollha fuq it-tarf li ħatkun qed tagħmel u inti ħatirwi il-kumplament fuqha. Hekk. U ħatkun qatt il-petala. L-ewwel petala. Il-petala. Turina l-ewwel petala kif tqabbadha mat-sokk? Issa, mbagħad li ħatagħmel qabel tqabbad mat-sokk, se tqabbad kull petala flimkien fuq xulxin. All right, okay. Ħajkollok waħda fuq l-oħra,
ħajkollok 12 jew kemm ovvjament mhux dejjem 12. Tagħmel katina qisha. Iva, ħajkolli nistenna mela. Eżatt. U mbagħad taqbad il-katina li tkun aqqatt u ħatibda ddawwar pass pass. Issa f'dan il-każ għandek din il-biċċa twila, ġifieri jew tqabbad magħha jew taqtaħħa ħanawwiġha. U ħatibda ddawwar magħha ir-rose u tibda taqqat ir-rose. Ftit pass pass tagħti l-kollha minn taħt u ħataqqat iddawwar fuq għan-nifisha. U mbagħad tifforma rose. Proset ħafna, Niko, li sa jiena ġejja nitgħallem miegħek. U inti sejjer fejn passoltu? Le, m'għandix aptit. Le, jaqgħu moġbokx li ħad tagħmel illu? Propjament naħseb inħobbu ħafna. Imma. Iddeċidejt li le. Imma xorta nsiblek xi ħaġa oħra x'tagħmel. Alright. Inti se tmur tkellem il-missiden li jmiss. Mhux dik kelli sorpriża lik. Proset. Thank you very U much. jien ħanoqgħod ma' Nicole ħanitgħallem. Ġifieri jiena nitlaqlem. Iva. Alright. Ciao ciao. U noqgħod jiena flokok. Mela, l-ewwel ħamorru naraw il-parir ta' Gwen. Imbagħad inlaqgħukom mal-missiden li jmiss u sadattant aħna nkunu qegħdin inkomplu nagħmlu il-fjura biż-żigarella. Hello, Valerie u Carlo. Illum ser inkun qiegħda nagħmlilkom riċetta billi nuża ir-ross molli. Importanti ħafna li dan ma tħalluhx fil-friġġ aktar minn ġurnata għax ma jibqax tajjeb u naf li ħafna minnkom tħobbu l-froġġa tat-tarja u minflok froġġa tat-tarja verament sempliċi. Verament simili, ħankunu għedin nżidula r-ross. Issa b'din riċetta tistgħu tkunu kreattivi kemm tridu. Ftit ingredienti isimgħuhom sew. Mela, ibda billi ir-ross molli ħaltu mal-bajt u mbagħad ftit bżar u melħ ġoba maħkuk u għaqlija. Issa dawn tistgħu tkunu kreattivi ġifieri tistgħu iżidu l-perżut xi ħxejjex li tridu intom. Dan m'għandek l-ebda hekk, pereżempju dawn l-ingredjenti biss, tistgħu iżidu, mhux ħanidilkom tnaqsux ma ġewx naqqas mhux hekk, tista' tżid ukoll xi herbs differenti skont li tippreferu u li tixtiequ intom. Din hija verament tajba wkoll għal fast eaters dawk li ma tantx iħobbu jieklu ikel differenti. Hija tajba u kif ngħidilkom is-soltu l-importanti li intom issajru imma ma taħlux għax il-ħela mi tajba għal ħadd. Mela ftakru din. Sajjar u taħlix. Mela, wara li smajna l-pariri ta' Gwen, miegħi fuq is-sufan għandi ħabib tiegħi Kevin Attart li huwa mastru tal-filugranu. U jiddi mhux qed ngħidha biss biex lilu nonfħu imma huwa verament mastru tal-filugranu u għawek għanna żewġ eżempji imma waqt il-programm ħajkun qed jgħidilna wkoll xi affarijiet fejn jidħol il-filugranu. Aħna mdorrijin bih bis-sistema l-antika, salib ta' Malta pereżempju, l-imsielet, il-pendlu, imma hawnhekk fuq il-mejda għandna żewġ affarijiet li l-impressjonawni waħda iktar mill-oħra. Kevin, merħba fil-programm, kif inti? Hello, Carlo, tajjeb. Grazzi tal-mastru. Le, ma kontx qed ngħidha biex nonfok kif għadlek. Naf li inti rbaħt ukoll premijiet li huma prestiġjużi fil-qasam tal-arti u tas-snajja. Iva, jiena nuża l-medium tiegħi biex nikkompeti bih ukoll. Jien bniedem kompetittiv u hemm kompetizzjoni partikolari li nikkompeti fiha mal dal-aħħar 15-il sena. Mhux kull sena imma kompetejt kemm il-darba fiha. Ma jidri li l-aħħar darba li kompetejt fiha mort tajjeb ħafna. L-aħħar darba mort tajjeb ħafna. Tajjeb, mela, fi jidħol il-filugranu, is-sena tiegħek kif bdiet u kif wasalt fejqet illum pratikament? Bdejt żgħir ħafna, bdejt ta' 13-il sena għax missieri kellu workshop, allura kelli l-lodda setjata. Kont laki biżżejjed li ħabib tiegħu għallimni l-filugranu u bdejt hekk fi żmien sentej kont diġà bdejt noħloq affarijiet daqsxejn differenti. Eżatt, ġifieri inti mhux biss is-sena imma użajt il-kreattività tiegħek biex twassal minn proċess għal ieħor. Iva, mill-bidunet xtaqt nagħmel xi ħaġa differenti. Mela, jien hawnhekk qudiemi għandi dan l-iskeletru. Dan huwa kollu maħdum bil-filugranu. Bellezza ta' xogħol, meravilja, qiegħda f'idejja u qed nibża li ma mhux nagħmilha xi ħsara. Forsi tgħidilna ftit kif beda dan il-proċess?
Proċess twil ta' xar snin, ħanispjega daqsxejn. Il-laħwa. Ħanispjega daqsxejn. Din hija t-tielet biċċa li għamilt. Fil-passat għamilt biċċa oħra. 10 snin u għamilt l-ewwel waħda fejn kont ikkompetejt biha, niftakar. 3 snin wara għamilt oħra u din hija t-tielet verżjoni. U din it-tielet verżjoni sodisfat biha. Issa qed nara li l-fidda l-filugranu huwa iktar bajdani milli aħna mdorrijin bih. Dan sar xi proċess biex sar hekk? Jew għax qed immissa jien? Le, sempliċement iddeċidejt li ma nillustrix, li ma ntihiex l-aħħar treatment. All right. Toġobni aktar hekk, u la toġobni aktar hekk għalejk. Jiena qed nħossni Otello bija fidi ġifieri. Iwa. Mhux ħanagħmel monologi imma. Mela, issa hawnhekk fuq il-mejda għandi wkoll jiena dan il-qattus jiena. Pusi kett imma fil-fatt mhuwiex qattus. Iktar kulħadd jaħsbu qattus huwa fox. Huwa fox. Li huwa interpretazzjoni ta' Fox. Id-differenza bej dan il-prodott u dan huwa organiku leali ma kifini l-iskal vera. Għawek għandek interpretazzjoni ta' Fox. Eżatt. U dan kellek xi modell taħt biex bnejtu? Dejjem. L-iskulturi li nibnijiem dejjem ikolli modell. U normalment il-modell jitkisser kif ikun hemm bżonn u mbagħad naħdem il-biċċiet u nqabbadhom ma' xulxin. Dik is-sistema li nuża. Jiena nibqa' nżomm l-interpretazzjoni tiegħi ta' qattus. Qattus fil-fatt semmejnieh di cat fox għax kulħadd jaħdu. Tajjeb ħafna. Jiena naf ukoll li dan l-aħħar bdejt xi ħaġa innovattiva ħafna fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali. Tispjegana ftit fuq din? Qiegħed nipprova nuża l-artificial intelligence għalkemm b'mod primittiv ħafna fil-fulugranu. Bażikament li qed nagħmel qiegħed noħloq prodott. Mela, hawnhekk qegħdin naraw aħna. Li fil-fatt huwa dan. Dan huwa daħloq ta' inti. Daħloq prodott li huwa astratt, ġifieri ma għandux meaning, huwa prodott astratt. Tmajtu l-AI biex itini l-interpretazzjoni tiegħu. Eżatt, issa fit-tinir ħankun qegħdin naraw x'qallek l-AI biex toħloq. L-AI barra li tmajtu r-ritratt tal-prodott tajtu keyword. Tajtu keyword f'dan il-każ tajtu insect. All right. U l-interpretazzjoni, r-risposta tal-AI kienet di. Dan huwa il-prodott però digitali mhuwiex fiżiku. Eżatt, ġifieri dan li ħoloqlok li ħolqot l-artifiċjali għaw l-intelligenza artifiċjali biex inti jkollok il-bażi. Imbagħad x'għamilt wara din? Jiena naraħ interessanti ħafna l-interpretazzjoni tiegħu u provajt narġa' niġi influenzat mill-interpretazzjoni li tani hu u nagħmel pendent ieħor. All right, u f'dal każ għandu xi isem ħloqt xi ħaġa bieda l-isem? Bażikament ħassir eżibizzjoni u semmejta Filigri AI, sempliċi ħafna. All right, tajjeb. Nawguralek għall-eżibizzjoni l-ewwel ħaġa. Biss fejn tidħol anke l-intelligenza artifiċjali hemm ħafna xettiċiżmu minn nies li huma artistiċi u kreattivi. Minnaħa tiegħi ma narejx daqshekk għax naħseb li għandha tkun għodda biex tgħinna nkunu iktar kreattivi. Jiena naħsibha bħalek eżatt. U fil-fatt vera u ħafna artisti li qegħdin ħanuża l-kelma jibżgħu minnha u mhux artisti, ġifieri artisti kbar. Nista' nsemmilek il-Tim Burton. Tim Burton li huwa direttur u produttur ta' films. Għamel films vera sbieħ. Però ħabba l-artificial intelligence mid-dera hemm ċans li jieqaf jagħmel il-films. Flok jara li hemm modda ġdida u jipprova jutilizza biex jamplifika t-talenti tiegħu u juża dan qed jiddeċiedi li jieqaf. Eżatt, fejn tidħol l-intelligenza artifiċjali qatt mi ħadd jieħu il-post tal-idejn. Ġifieri meta qegħdin naħdmu qed naraw ix-xogħol tal-idejn, magni għandhom interpretazzjoni mod kapaċi joħolqu kważi bleżatt dak li nagħmlu aħna, imma mbagħad irid noqogħdu attenti li ma nkunux qegħdin nirreplikaw affarijiet li huma kapaċi joħorġu minn magna. Jiena nemmen li il-moħħ tal-bniedem ikun qed jidderiġi fl-aħħar mill-aħħar xorta l-affarijiet ħajkunu handmade. Ġifieri jiena qed inħares lejha hekk, l-artificial intelligence qed inħares lejh bħala
biċċa għodda innovattiva ġdida. Tajjeb, jiena naqbel 100%. Issa, fejn jidħlu id-dekorazzjonijiet tad-dar? Hawnhekk l-istudju tagħna dal-programm qegħdin nibnuh biċċa is-set tal-programm fil-fatt. Hemm partit minnhom li diġà lesti oħrajn li ħajkunu qegħdin isiru fi programmi oħrajn, dawn huma kollha interpretazzjonijiet tagħna ta' kif qegħdin noħolqu l-istudju fejn jidħol il-filugranu. Hemm domanda x'jista' jsir kif nistgħu nżejnu bil-filugranu kemm bil-mod tradizzjonali u kemm b'mod iktar innovattiv kif taf tagħmel inti prattikament. Li għand vantaġġ kbir fil-filugranu huwa endless, tista' tagħmel li trid. Tista' tagħmel mhux li trid, anzi li jrid il-klijent tista' tagħmlu. Normalment il-filugranu l-iskulturi dejjem ikunu miniatures. Ġifieri jekk tkun karozza. Qegħdin ngħidu bħal dal-qies jew iżgħar. Ħafna iżgħar fil-fatt. Dawn huma konsidrati biċċiet kbar għall-filugranu. Normalment meta tkun pereżempju rappreżentazzjoni ta' mutur, normalment il-mutur ikun żgħir. U hemm ħila ikbar għax inti biex toħroġ id-dettall tal-mutur. ċertu każi f'minjatura iktar. F'ċertu affarijiet iva aktar ma jkun żgħir iktar ikun diffiċli fil-fatt. Issa fejtru pereżempju nixtieq nagħmel pereżempju pittura imma il-bażi tagħha jkun filugranu u rrid nixtieq indendilha mal-ħajt. Possibbli u saret fil-fatt kien hemm prodott f'daw il-kompetizzjonijiet li nipparteċipa fihom hemm ta' filugranist Malti li ħoloq pittura bil-ilma u bil-ħuds ġo fiha u bil-weraq, ġifieri possibbli rajta. Tajjeb. Mbagħad f'każ li jiena pereżempju nixtieq nagħmel dvalja tal-filugranu. Kombinazzjoni, vera kombinazzjoni. Qegħdin naħdmu fuq xi ħaġa simili għal dvalja, il-newl. Okej, ħanippruvaw nagħmlu prodott u flok nużaw il-newl, ħanużaw il-fil. ħanużaw l-fil tal-fidda. Imma ħajnħadem bħal-newl, jiena nafax ommi, meta kon żgħar jien ommi kienet taħdmu ħafna n-newl u kienet toħloq affarijiet vera sbieħ. Hija idea, issa jekk hux ħadd immaterjalizza ma nafx, imma huwa proġett li qiegħed hemm. Dejjem hemm fejn nistgħu nimirħu minn ħaġa għall-oħra fejn jidħol il-filugran. Speċjalment jekk tikkollabora ma' mħuħ oħra. Dik importanti ħafna, inti meta tkun persuna kreattiva bħalna ma nistgħux ninagħlqu ġo bozza u ngħidu li ma jaqblindix. Eżatt. Ħafna drabi l-kollaborazzjonijiet huma parti essenzjali biex jinħolqu affarijiet mega super sbieħ. Fejn jidħol id-dekorazzjonijiet fiżiċi bħal brazzoletti msielet, ċriket, tħoss li qed jerġgħu jieħdu mbottatura fis-suq? Jiddependi x'ħat offri inti, fis-sens. Jiena 40 sen ilu niftakar li kull nanna kien ikollha par imsielet ta' dendula konna ngħidula, kienet qisha trend li kull familja kull nanna jkollha par imsielet minn daw. Illum mhux se tbieħ dawk. Illum mhux se tiġi tfajla ta' 18-il sena u tixxilek par imsielet ta' dendula. Hija diffiċli. Jekk inti però tagħmel diżinji innovattivi u moderni li b'xi mod tikkonnektja mal-affarijiet li jogħġbu l-ġenerazzjoni tal-lum, hemmhekk ħassib bejħ. Il-bejħ, eżatt. Il-ħin tagħna tar pratikament jiena qiegħed hawnhekk għadni impressjonat b'daw iż-żewġ artefatti li għandi qudiemi. Grazzi ħafna Kevin tal-li kont magħna. U grazzi ta' dawn iż-żewġ oġġetti li ġibtilna miegħek. Minn hawnhekk jiena ħammur għanżhom di to be or not to be. Ħammorru għar-riklami u wara ħammorru ħanaraw x'inhi tagħmel Valerie ma' Nicole.